Li l-għalliema jeħtieġ li ngħinuhom jeħtieġ li anki ntejbulhom il-kundizzjoni tax-xogħol u l-pagi tagħhom. Gvern Nazzjonalista se jkun qed iwettaq dan. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tul sezzjoni oħra ta' mistoqsija u tweġiba f'Ħattart bit-tema tkun dik tal-edukazzjoni. Gvern immexxi minni irid jara illi mpoġġu fis-seħħ din il-konvinzjoni li għanina l-edukaturi huma professjoni importanti f'dan il-pajjiż. Natu l-istima meħtieġa u allura irridu iva li jkollhom paga diċenti. L-edukaturi f'pajjiżna mhumiex imħallsa biżżejjed. Bernard Grech enfasizza li Gvern Nazzjonalista se jkun qed itejjeb il-pagi u jinvesti aktar u aktar fl-għalliema, fl-edukazzjoni u l-futur tal-għalliema. Dawn mhumiex proposti illi aħna qegħdin nagħtuhom il-ħadd ieħor biex jagħmilhom. Għaliex dan il-gvern issa huwa ċar li ma għandux le għalih priorità għall-edukazzjoni. Bernard Grech tenna li Gvern Nazzjonalista se jkun qed jinvesti wkoll fl-infrastruttura u l-ambjent tal-iskejjel. Ikollna l-iskejjel tagħna u klassijiet tagħna effiċjenti fejn hemm bżonn anke nagħmlu twieqi illi allura jnaqsu is-sħana milli tidħol jew il-kesħa milli tidħol fix-xitwa. Imma mbagħad irrid illi l-air conditioners ma jkunux biss fil-kamra tas-segretarja, tal-assistant head, tal-head, imma jkunu wkoll fil-klassijiet. Mbagħad irid nagħmlu ħaġa oħra. Għaliex aħna partit illi rridu wkoll ninvestu fl-enerġija alternattiva. Il-PVs, iva, fuq l-iskejjel tagħna nagħmlu proġetti sħaħ ta' pannelli fotovoltaiċi li permezz tagħhom niġġeneraw id-dawl. Mistoqsi dwar it-tema kun il-bidla l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech aċċenna li l-Partit Nazzjonalista se jkompli isaħħaħ il-ħidma tiegħu flimkien mal-poplu Malti Wawċi. Komplutuna l-idejat, komplutuna s-soġġerimenti, ikkritikawna ħalli aħna nkomplu nitjiebu. Dan huwa l-partit illi se jkun qiegħed ibiddel wiċċ Malta. Dan huwa l-partit li se jkun qiegħed jagħti lil pajjiżna id-dinjità illi jixraqlu. Intant, tul din is-sezzjoni tkellmu qatt ta' persuni li huma ġejjin mis-settur tal-edukazzjoni fosthom Dr. Charmaine Bonello li taħdem ma' studenti ta' żgħira hija qalet li jeħtieġ aktar għajnuniet lill edukaturi li jaħdmu ma' tfal ta' etajiet bikrija għaliex dawk l-etajiet huma kruċjali fil-formazzjoni ta' wliedna. Dr. Colin Kalleja, dekan tal-Fakultà tal-Edukazzjoni għal il-COVID ġabet sfidi ġodda fuq is-sistema edukattiva iżda f'pajjiżna hawn realtajiet oħra li sfortunatament għenu biex ikun hemm żieda fl-ammont ta' early school leavers u qal li l-għalliema minħabba l-kundizzjonijiet tal-lum itibatu minn stress u l-istess l-istudenti u appella biex il-Partit Nazzjonalista jindirizza dawn l-isfidi fl-edukazzjoni. Fl-intervent tagħha l-għalliema Elaine Vella Magri De Majo qalet li jeħtieġ żieda fis-soft skills li inkludu l-emozzjoni u l-integrità li se jkunu qed jgħinu l-għalliema iwasslu l-istudenti mhux biss f'kuntest akademiku imma anki għall-isfidi tal-ħajja, l-isfidi tad-dinja tax-xogħol.